Taljan ta' 45 sena tilef ħajtu traġikament fis sijad Bikrin tas s-sebt fil war inċident illi seħ fi triq it-torri slima. Il-Polizija konfermaw li Taljan residenti l-gżira t il-kontrol tal-mutur li kien jgħet suq ta' tip Honda. Dan bil-konsegwenza li waqa minn fuq il-mutur ba' jgħet kaxkar u ħabat mal bankina L-inċident seħ għal-ħabta ta' tlita ta' fil-ħodu. Timmed wasal fi triq torri u tal assistenza tijaw b-mot immedjat imma sfortunatament il-vit ma' ċertifikat fil-post. Il-Maġistrat tal-Asa Natasha Galja ġiet informata bil-kas u ħatret inkesta. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Dan l-aħħar kas huwa wieħed minn serje ta' inċidenti bil-mutur illi seħħew fl-aħħar ġimgħat. Fil-fatt ftit tal-jimilu tal janta 28 sena spiċċa l ispar jissielet għal ħajtu wara inċident fi Triq Valletta il-Mosta. U fl-24 ta' Novembru Bulgaru ta' 31 sena residenti ħal ormi sofra ġrieħi gravi wara inċident simili bil-mutur tiegħu.